Kien hemm diversi proposti tal-Partit Nazzjonalista li laqtuna fil-pożittiv. Dan qalu d-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Kevin Borch wara laqgħa li kellhom flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Kien hemm diversi diskutejnihom illum proposti tal-Partit Nazzjonalista li laqtuna fil-pożittiv. Kevin Borch għamel referenza partikolari għall-Skills Wallet fejn spjega li trasformazzjoni ekonomika ma tistax issir mingħajr l-edukazzjoni. Mhux biss ta' tfal, imma anke ta' dawk li qegħdin fl-impjieg biex bekk il-ħaddiema jkomplu jtejbu l-ħiliet tagħhom. F'kummenti lil Net News għamel referenza wkoll għall-Labour Market Study, il-Capacity Plan u l-Population Level Plan. Laqatna wkoll proposta fejn ikun hemm lobbyists ġol Ewropa biex ikunu jistgħu anki iwaslu l-messaġġ ta' Malta ta' ma jistax ikun illi liġi li toħroġ l-Unjoni Ewropea tapplika dejjem l-istess għal pajjiżi l-kbar kif ukoll għal pajjiżi żgħar iktar u iktar meta pajjiż żgħir ikun bħal tagħna jkun gżira maqtuħa leħ f'nofs ta' baħar fil-periferija tal-Ewropa. Il-Partit Nazzjonalista ilu mill-bidu tal-kampanja jressaq proposti pożittivi u anke esperti qed jagħtu reazzjonijiet pożittivi għall-idejat li ġew miġbura fil-programm elettorali.